L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi esprimiet it-tħassib tagħha dwar is-sitwazzjoni problematika fil-qasam tal-kostruzzjoni b'mod partikolari fl-aħħar 4 snin. Il-prodott gross domestiku minn din l-industrija niżel minn 3.4% fl-2007 għal 3.1% fl-2010. Minkejja li l-MDA kellha diversi laqat mal-Ministeru tal-Finanzi kif ukoll mal-Prim Ministru, sa issa għadha ma ttieħdet l-ebda azzjoni. L-Assoċjazzjoni fakret kif l-iskema tar-residenza permanenti għadha ma ġietx lura fis-seħħ u qalet li s-sistema l-ġdida tal-MEPA mhix effettiva. Sar diffiċli ħafna biex jinħareġ permess xhieda ta' dan u għal fatt li n-numru ta' permessi għal residenzi naqas b'mod konsiderevoli. Il-MEPA, riforma tal-MEPA qed servit biex il-MEPA daħlet fis-sqaq. L-istess gvern sab issa li qed ikollu jissussidja l-MEPA anki iktar milli kien jissussidja qabel, mentri minn għalih bit-tariff il-ġodda kien se jiffranka dan is-sussidju. Il-MEPA għandha qed toħloq ċerti inċertezzi. Michael Falzon jgħid il-MEPA qed tirrifjuta li toħroġ permessi anke meta jkunu jsegwu l-parametri tal-MEPA. Ħafna żviluppaturi qed jikkunsidraw saħansitra li ma jibqgħux fin-negozju tal-bini. Ma jinbidlux minn soluzzjoni oħra li kulħadd jistiva l-flus il-bank, noqogħdu niferħu bil-flus u fejn hemm l-art vojta tibqa' vojta u fejn hemm bini sajqa jibqa' jaqa'. L-iżviluppaturi jgħidu l-gvern għandu jniedi studju biex jara x'jista' jsir f'dan il-qasam. Qabel konna nitolbu lil ħaddiema biex jaħdmulna, illum is-sitwazzjoni ġiet l-oppost u ma jitolbuna x-xogħol. Jingħad ukoll li bħalissa l-gvern m'għandu ebda informazzjoni dwar kemm hawn bini f'pajjiżna li jinsab vojt.